qegħdin fil-laboratorju fejn nieħdu ħsieb l-oġġetti li jitilgħu minn taħt l-ilma, minn ġol baħar bażikament. Għandna tim ta' divers apposta li minn żmien għal żmien ikunu qegħdin jispezzjonaw ċertu sites li jkunu qegħdin jiġu studjati. Dawn huma arkeoloġisti li anki ikunu kapaċi għad-diving basically. Ma jfissirx li kull ma jsibu jtellaw u hemm protokoll partikolari wkoll fejn is-sovrantendenza tkun informata bl-iskaf li jkun qed isir. Jiġifieri importanti li wieħed mhux dak li jara fil-qiegħ tal-baħar jiddeċiedi li jaqbad u jtellaw. Għal raġunijiet differenti, waħda mill-prinċipali hija li malli inti l-oġġett missejtu u tliftlu l-kuntest, tliftlu l-biċċa l-kbira tal-istorja tiegħu. M'għadix anfora ta' żmien ir-Rumani li kienet tintuża u kienet qed tiġi trasportata fuq vapur partikolari, imma tispiċċa biċċa foħħar forma ta' anfora u tispiċċa mingħajr valur. Li nagħmlu hawnhekk meta jtellaw imbagħad daw il-biċċiet ma jkunux neċessarjament affarijiet sħaħ, imma ġieli jitilgħu biċċiet li mbagħad finalment wara li jgħaddu minn proċess ta' trattament nispiċċaw naqduhom, insibu l-biċċiet u naqduhom biċċa biċċa. Ma nsibux biss affarijiet tal-fuħħar biss, imma jinstabu oġġetti tal-għadam jew għadam, oġġetti tal-metall, jiddependi ovvjament dak il-vapur li jkun ereq jew l-ajruplan li jkun ereq. Jekk il-biċċiet insibu li jkunu jistgħu jaħlu flimkien, jista' jkun li nwaħħluhom flimkien. U mbagħad jiġu anki studjati mill-arkeoloġisti jew art historians. L-oġġett ikun qed jirrappreżenta tessera fl-istorja li tajt l-istorja dwarna, xi ħaġa mill-passat tagħna. U għalhekk nikkonservaw l-oġġett mhux sempliċement biex qegħdin naraw vażun jew biex qed naraw anfora jew biex qed naraw skrun ta' ajruplan, imma għax qed jirrappreżenta storja fil-ħajja tagħna tal-Maltin u fil-ħajja xi kultant partikolari ta' nies individwali.